Ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professur Alfred Vella, appella lill-Gvern biex iżid il-fondi dedikati għar-riċerka li ssir fl-Università. Waqt żjara mill-President ta' Malta, George Vella, ir-rettur enfasizza li l-Istat għandu jirrealizza l-bżonn li għandha l-Università li twettaq ir-riċerka. Poplu Malti irid jifhem li għandu tfal tajbin biżżejjed daqs it-tfal ta' nazzjonijiet oħrajn. Illi jekk ikollhom il-mezzi kapaċi jagħmlu daqs u aħjar mill-oħrajn. In-nota li università li ma twettaqx riċerka ma jistħoqiliex li tingħata dan it-titlu waqt il-lewiet li se jkompli l-pressjoni biex l-Istat iżid l-investiment tiegħu għal dan l-iskop. Anke l-President ta' Malta, George Vella, appella l-aktar fondi għar-riċerka inkluż dawk privati u ddikjara l-apprezzament tiegħu li seta' jara l-ħidma li qed issir fl-Università ta' Malta u ddikjara li b'din l-esperjenza irrealizza l-importanza u l-bżonn ta' aktar riċerka. Qal li bil-ħidma li qed issir fl-Università ta' Malta, inkluż riċerka fuq il-puplessija u l-attakki tal-qalb, pajjiżna qed jagħti tama lil ħafna iżda wkoll kontribut importanti biex titjib il-ħajja, is-saħħa tal-persuni kif ukoll kontribut lis-soċjetà in ġenerali. Sinċerament jiena nistaqar ma kontx konxu tal-livell ta' riċerka li tisal u forsi fim ċaħġi iktar għax qiegħed fil-qasam fejn kont professjoni tiegħek ta' tabib. President ta' Malta wkoll innota li mingħajr flus iddedikati għar-riċerka xejn minn dan ma jista' jkun possibbli.